Raġel ta' 24 sena mill-Moldova nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati ta' involviment biex jiddaħħlu 25 kilo kokaina f'Malta b'valur ta' triq ta' madwar 2.2 miljun euro. Fil-qorti nstema' kif fis-26 ta' Ġunju l-Pulizija kienet għaddejja b'ispezzjonijiet fil-port fejn jaqaf il-katamaran, hemmhekk twaqfet il-karozza tal-imputat li kien qed jaġixxi b'mod suspettuż u l-Pulizija nnutaw li ċerti partijiet tal-karozza ma kinux normali. Fosthom huma nnutaw li diversi partijiet mill-karozza kienu msaddin, iżda l-boldijiet tat-tank tal-fuel kienu qishom ġodda. Għalhekk il-Pulizija ħadu l-karozza lura f'garaxx fejn qalgħu it-tank tal-petrol u hawn allegatament instabu mal-25 kilo kokaina. Intqal ukoll li miegħu kien hemm tfajla ta' 18-il sena, iżda taħt ġurament hija rilaxxat stqarrija u rriżulta li kienet biss passiġġiera u ma kienx taf bil-kontenut tal-karozza. It-tfajla xedet fil-qorti u qalet li ndunat li l-karozza kellha xi ħaġa suspettuża meta kienu fil-garaxx tal-Pulizija fejn l-akkużata allegatament qalilha li kien hemm xi ħaġa fit-tank tal-petrol qabel ma dan infetaħ mill-Pulizija. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll li l-assi tal-imputati jiġu friżati talba li ntlaqat mill-qorti. Id-difiża ma għamlet ebda talba għal ħelsien mill-arrest.